Ruma, il-11 ta' Ottubru 1962. It-tħejjiet kienu ilhom għaddejjin kważi 3 snin, imma fil-Bażilika ta' San Pietru fil-Vatikan kienu għadhom qed isiru l-aħħar irtokki. Matul dawk il-jiem mal-2500 tisqof inġabru minn madwar id-dinja kollha biex flimkien jagħtu bidu għall-ġrajja lil għall-Knisja u lanqas id-dinja moderna kienu għadhom qatt ma raw waħda tal-kobor tagħha. Dak li beda jseħħ dakinhar madwar il-qabar tal-Apostlu Pietru għad għandu messaġġ qawwi u ħaj għalina llum. Il-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni seħħ u għad irid iseħħ. Sa minn qabel intemmet l-ewwel sessjoni tal-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-Tieni fit-8 ta' Diċembru tal-1962 kien diġà sar magħruf mad-dinja kollha li jitwajjeb Papa Ġwanni kien qiegħed ibati minn marda terminali. Madankollu ħidmietu kienet għadha ma ntemmitx. 4 xhur wara, eżattament fil-11 ta' April tal-1963, Ġwanni 23 kompla jżid mat-teżor tad-dottrina soċjali tal-Knisja b'dokument ieħor, il-Pacem in Terris, enċiklika dwar il-paċi fost il-ġnus kollha mibnija fuq il-verità, il-ġustizzja u l-imħabba. Fl-1948 meta kien għadu nunzju f'Pariġi, Angelo Roncalli kellu sem importanti fit-tfassil tad-Dikjarazzjoni Universali tal-Ġnus Magħquda dwar id-drittijiet tal-bniedem. Issa, b'din l-aħħar enċiklika tiegħu, huwa assigura li l-Knisja wkoll kien ser ikollha id-dikjarazzjoni uffiċjali tagħha dwar il-jeddijiet umani. Kienet l-ewwel enċiklika li Papa ma ndirizzaħiex biss lill-mexxejja u lill-fidili tal-Knisja Kattolika, imma lill-bnedmin kollha ta' rieda tajba. Pacem in Terris tinislet f'moħħ Ġwanni 23 fil-ħarifa tal-1962 matul il-kriżi tal-missili Kubani, meta huwa kien serva ta' intermedjarju bejn il-President Amerikan John Fitzgerald Kennedy u il-mexxej Sovjetiku Nikita Khrushchev. Dak li permezz tal-Konċilju ħeġġeġ għad-dialogu fil-Knisja issa f'dak l-aktar konfront perikolus tal-gwerra birda talab ukoll il-popli biex jersqu lejn xulxin u offra messaġġ ta' paċi u tama lis-superpotenzi mitlufa bejniethom f'tellieqa ta' teddida għad-dinja kollha. Fl-aħħar jiem tax-xahar ta' wara saħħet il-Papa ħżienet u sar magħruf li huwa kien qed joqrob lejn it-tmiem. Lejlu nar folla kbira ħonqot Pjazza San Pietru għal 4 ijiem sħaħ. Il-kol xtaqu li minn taħt it-tieqa tal-appartament tiegħu jassistuh fis-skiet u bit-talb tagħhom f'dawk il-mumenti solenni u jakkumpanjawh fl-aħħar vjaġġ tiegħu. Fit-3 ta' Ġunju tal-1963, ir-radju tal-Vatikan ħabbar li ftit tal-ħin qabel, eżattament fis-7 u 49 minuta ta' filgħaxija, il-Papa Ġwanni 23 kien għadda għalant il-mulej. L-aħħar kliem tiegħu minn fuq is-sodda tal-mewt kienu talba għall-għaqda fost l-insara. Minnu fih wassal din l-aħbar ukoll l-istazzjon tat-Televiżjoni Taljan, ir-Rai, li fil-pront issospenda il-programmi tiegħu b'sinjal ta' luttu. Fil-jiem ta' wara kienu 2 id-domandi f'moħħ u fuq fom bosta Kattoliċi. Min se jkun il-Papa li jmiss u x'ser jiġri mill-Konċilju? Se jissokta
It-tweġiba l-ewwel domanda twaslet lil folla miġbura fi Pjazza San Pietru u lil dawk li kienu qegħdin isegwu fuq ir-radju jew it-televiżjoni fil-21 ta' Ġunju tal-1963 mill-Kardinal Alfredo Ottaviani. Annunzio vobis gaudium magnum, habemus papam. Eminentissimum et reverentissimum Dominum, Dominum Johannem Baptistam, Sante Romane Ecclesiae Cardinalem Montini, qui sibi nomen imposuit Paulum Sextum. It-tweġiba għat-tieni domanda dik dwar x'kien ser jiġri mill-Konċilju waslet l-għada stess, f'messaġġ mill-Papa l-ġdid innifsu li fih iddikjara li x-xogħol ewlieni tal-pontifikat tiegħu ser ikun it-tkomplija tal-Konċilju Ekumeniku Vatikan it-tieni li kien beda il-Papa ta' qablu u li fuqu kienu iffissati l-għajnejn tal-bnedmin kollha ta' rieda tajba. Pawlu VI stqar għal dan il-konċilju beħsibna niddedikaw l-enerġija kollha li tagħna il-mulej. Ġwanni 23 kien lesta biss il-prologu tal-konċilju, issa kien fidejn Pawlu VI li jgwidah matul is-sessjonijiet li kien fadal u jwaslu b'wiċċ il-ġid lejn tmiemu. It-tieni sessjoni tal-konċilju infetħet fid-29 ta' Settembru tal-1963. F'diskors li għamel dakinhar Pawlu VI ressaq quddiem l-isqfijiet konċiljari dawn it-tliet domandi. L-ewwel, minn fejn se jibda dan il-vjaġġ tagħna? It-tieni, liema triq għandna nimxu minnha? U t-tielet, x'għandu jkun l-għan aħħari li rridu nimxu lejh? Dakinhar l-isqfijiet kienu preżentati bi 17 il-abbozzi dwar suġġetti li kellhom ikunu diskussi. Ħafna mix-xogħol kien sar matul il-waqfa u dana kien sar minn kummissjonijiet relattivament żgħar maħtura mill-isqfijiet infushom biex wara ikunu diskussi fl-Assembleja Ġenerali. Kien evidenti li fost il-padri konċiljari kien hemm mentalitajiet u attitudnijiet differenti. Bosta minn dawk li ġew mill-Ewropa tal-Punent, l-aktar dawk mill-Italja, l-Portugal u Spanja, kif ukoll dawk mill-Irlanda, kienu magħrufa għal konservattiviżmu tagħhom. Kienu determinati li ma jitħarkux minn femithom lanqas biss biex il-Knisja tibqa' toqrob xi ftit lejn id-dinja moderna. Minkejja li fl-att tagħhom dawn kienu biss ftit pajjiżi madankollu, in-numru tal-isqfijiet li kienu ġew minnhom kien ilaħħaq kważi 20% ta' dawk kollha preżenti fil-Konċilju. Bosta minnhom kienu qrib ħafna tal-Kurja Rumana u kienu jafu sewwa kif kienet taħdem l-amministrazzjoni ċentrali tal-Knisja. Għalhekk għamlu minn kollox biex iħarsu l-status quo u hekk fit-tmiem il-Konċilju kollox jew kważi kollox jibqa' kif kien qabel ma beda. Min-naħa l-oħra, l-isqfijiet progressivi emmnu bisħiħ li l-Konċilju seta tassew wettaq il-ħolma li kellu l-Papa Ġwanni qabel mewtu. Spiss kien jiddiskrivija b'kelma waħda. Aġġornamento. Iva, il-bidla fil-Knisja kienet possibbli. Issa il-Papa l-ġdid Pawlu VI kien beda jfisser din il-bidla b'kelma oħra, imma xejn anqas qawwija. Rinnovamento. Sa mill-ewwel sessjoni kien derċal li r-riforma fil-liturġija kienet lanqas waħda li ser tiffaċċja reżistenza. Il-Latin li bih tkun ċelebrata l-Qudiesa u s-sagramenti l-oħra ma kien jifmu kważi ħadd. Kien hemm min nissel dubju dwar x'ser jiġri mill-unità tal-Knisja jekk jispiċċa l-Latin. Imma il-Kardinal Montini, jiġifieri il-Papa Pawlu VI, kien fissrilhom li minkejja li fid-dijoċesi tiegħu ta' Milan kienu jużaw ir-rit Ambrosjan u mhux dak Ruman, huma xorta waħda kienu faqda sħiħa mal-Knisja. Il-gruppi tal-progressivi fil-Konċilju kellhom il-prioritajiet differenti tagħhom.
L-isqfijiet mit-tramuntana tal-Ewropa kif ukoll uħud mill-Amerika ta' fuq tefaw l-enfasi fuq relazzjonijiet eqreb u aħjar mal-knejjes insara l-oħra. Huma saħqu li kemm il-Kattoliċi u kemm il-Protestanti kienu l-koll insara u għalhekk fid-dinja kellhom id-dmir li jaħdmu flimkien u mhux jiġġieldu lil xulxin. Imma uħud mill-konservattivi ma kienu jaqblu xejn ma dan ir-raġunament li kważi ikkonsidrawh bħala ereżija. Gruppi ieħor ta' progressivi kienu dawk mill-Amerika Latina madwar 600 tisqof li waħedhom kienu jlaħqu kważi 22% tal-isqfijiet kollha. Min ma kienx jafhom ħaseb li kienu xi konservattivi imma mill-ewwel intebħu li ma kienx hekk. Bosta minnhom iddistingwew ruhom fost l-aktar progressivi u forsi wkoll liberali. Għalihom l-ewwel attenzjoni tal-Knisja kellha tkun fuq il-foqra, l-iżvantaġġati, il-maħqura u l-isfruttati. Kien propju f'dawn il-pajjiżi li f'dak iż-żmien tfaċċat it-teoloġija tal-liberazzjoni u issaħħet sewwa is-sejħa evanġelika għall-għażla preferenzjali tal-foqra. It-tielet grupp ta' isqfijiet progressivi kien ta' dawk li ġew mill-Afrika u l-Asja. Kienu maqudin bejnietom u dejjem ivvutaw en blokk. Kienu miftuħa kemm għall-moviment ekumeniku u kemm għal aktar insistenza fuq ġustizzja soċjali. Għalihom il-missjoni tal-Knisja ma kienx biss li tgħin lil bniedem isalva ruħu biex wara mewtu imur il-ġenna, imma wkoll li sa minn hawn stess tagħmel il-ħajja soċjali aktar umana u tinissel sens ta' responsabilità personali fil-bnedmin kollha. Hekk l-isqfijiet fil-konċilju kienu biex ngħidu hekk maqsuma f'erba' gruppi. 3 minnhom miftuħa għar-riforma imma kollha bil-prioritajiet partikolari tagħhom. Il-priorità tar-raba' grupp kienet li kemm jista' jkun ma jinbidel xejn. Aktarx li ftit minn dawn tal-aħħar kienu jiddistingwu bejn it-tradizzjoni bħala waħda miż-żewġ ejjun ta' rivelazzjoni u it-tradizzjonijiet bħala dawk id-drawwiet u użanzi li jitrabbew u joktru bħala naqbut mal-mudija ta' żmien. Matul it-tieni sessjoni tal-Konċilju intemmet id-diskussjoni fuq 2 mis-16 il-dokument finali ta' Vatikan II. Il-Kostituzzjoni Pastorali Sacrosanctum Concilium dwar il-liturġija u id-Digrit Inter Mirifika dwar il-mezzi ta' komunikazzjoni soċjali. Madankollu, id-dokument li matul din is-sessjoni ġibet l-aktar attenzjoni tal-isqfijiet kien dak dwar il-Knisja. L-abbozz oriġinali mħejji qabel ma beda l-Konċilju kien twarrab mill-isqfijiet fl-ewwel sessjoni minħabba it-ton ta' trionfaliżmu tiegħu u minħabba l-enfasi kbira li kellu fuq il-governanza tal-Knisja. Li xtaqu il-padri konċiljari ma kienx li jiddefinixxu mill-ġdid x'in il-Knisja. Dak li nsibu fit-Testament il-ġdid, fil-bosta mill-kitbiet ta' Santi Padri, fid-dokumenti ta' konċilji ta' qabel u fl-istqarrija tal-fidi li bosta kattoliċi kienu jgħidu bl-amment, dawn kollha kienu jitkellmu ċar dwar x'inhi l-Knisja. Il-Knisja hija l-ġisem ta' Kristu u l-preżenza tiegħu fuq l-art, l-arusa tal-Ispirtu Santu. Hija waħda għax Kristu nnifsu hekk xtaq tkun. Hija qaddisa mhux għax fiha m'hemmx midinbin, imma għaliex dak li waqqafha hu qaddis, għax l-għan aħħari tagħha huwa l-qdusija u għaliex għandna s-sagramenti, mezzi li jqazzu lil min jirċevihom. Hija kattolika jew universali għax il-mandat li Kristu ta' lill-Apostli qabel ma tela' is-sema kien biex imorru mad-dinja kollha u jgħalmu u jagħmdu lill-bnedmin kollha. Mhix kattoliċità biss ta' spazju imma wkoll ta' żmien. U għalhekk mhix preżenti f'din id-dinja biss imma wkoll fl-eternità fost l-erwieħ tal-purgatorju u l-qaddisin tas-sema. Hija kattoliċità inklusiva u mhux esklusiva għax miftuħa għall-oħrajn kollha u ma trid tbarri lil ħadd. Il-Knisja hija fuq kollox
apostolika għaliex it-twemmin tagħha kien dak moddi lila permezz tal-apostli u għaliex l-isqfijiet li jmexxuha huma suċċessuri diretti tal-apostli infushom. Dan it-tagħlim kien ċarsa minn dejjem u ma kellu l-ebda bżonn li jkun definit mill-ġdid. Għalhekk l-isqfijiet f'dan il-Konċilju Vatikan II ma ħtiġilhomx jgħidu x'inhi l-Knisja, imma kif inhi l-Knisja. In-natura tagħha, kif għandha tkun fid-dinja tal-lum, kif għandhom ikunu ir-relazzjonijiet tagħha ma' knejjes insara oħra ma' dawk ta' twemmin differenti u ma' dawk li jgħidu li ma jemnux. Biex jagħmel dan, il-Konċilju ħab kollox 4 sessjonijiet mifruxa fuq 4 snin bejn l-1962 u l-1965. L-isqfijiet kienu jiltaqgħu il-koll matul ix-xahar tal-ħarifa, imma fil-kumplament tas-sena kienet tibqa' għaddejja ħidma oħra kemm fil-Vatikan stess u kemm fil-knejjes lokali. Dan biex bil-mod il-mod ikomplu jitħejjew id-dokumenti finali li kien fadlilhom ikunu diskussi, emendati u approvati mill-isqfijiet u li wara jkunu preżentati lill-Knisja kollha bħala id-dokumenti finali u uffiċjali tal-Konċilju Ekumeniku Vatikan II.